Tarbija ta' 8 xhur tinsab f'qada kritika u ġiet rikoverata fl-Isptar Mater Dei għall-kura hekk kif żviluppat ilha infezzjoni ikkawżata minn mikrobu. Għalkemm il-mikrobu jista' jwassal għal meningite, f'dan il-każ partikolari dan immanifesta ruħu fid-demm tat-tarbija, infezzjoni magħrufa aħjar bħala settiċemija. Ta' kull sena pajjiżna jara madwar 5 każi ta' settiċemija li jarari fost it-tfal. Dan ifisser li għalkemm dan huwa t-tielet każ ta' mart rari fit-tfal f'ġimagħtejn, dan tal-aħħar mhuwiex każ ta' meningite. Ta' min jinnota li anke fiż-żewġ każi preċedenti, it-tip ta' infezzjoni kienet waħda differenti mill-oħra u l-tfal ma kellhom l-ebda konnessjoni jew kuntatt ma' xulxin. It-tarbija qed tinżamm fl-NPICU li hija l-ITU ta' tfal b'mod iżolat minn trabi oħra biex ikun żgurat li l-mikrobu ma jitteħedx minn pazjenti oħra. Sadattant qed isir ukoll assessjar tas-sitwazzjoni biex ikun żgurat li persuni li setgħu kienu f'kuntatt mat-tarbija ma daħlux f'riskju huma wkoll. Id-dettalji dwar dan il-każ ingħataw waqt laqgħa mal-midja fil-magħluq mill-awtoritajiet tas-saħħa fosthom id-direttur mediku tal-Isptar Mater Dei Walter Busuttil, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci u l-Konsulent tat-tfal Paul Soler huma assiguraw li m'hemm l-ebda lok ta' allarm li f'pajjiżna hawn xi tip ta' epidemija la fl-isptar u lanqas fil-komunità. Innutaw li 3 każi riċenti huma separati minn xulxin u kien b'mod koinċidentali li dawn kollha żviluppaw f'perjodu tant qrib ta' xulxin. Spjegaw li ta' kull sena pajjiżna ikollu ammont żgħir ta' każi simili ta' mart rari. Huma ringrazzjaw lit-tobba u l-impjegati kollha tal-Isptar Mater Dei li faħruha max-xogħol tagħhom u l-mod kif aġixxew f'dan il-każi fejn dak kollu possibbli sar u qed isir kif suppost. Sadattant waqt li tifel ta' 4 snin li kien infettat bil-meningite sfortunatament telef ħajtu, it-tarbija l-oħra għadha qed tingħata l-kura għalkemm qalbet għall-aħjar.